noħol u l-opportunitajiet, inkompli noħol u impigi ġodda f'dan il-pajis. Le, dan m'għandux isir akkost ta' kollox. Għaliex il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, imma jgħix ukoll bl-opportunità li kollu koll ħin liberu, li jkun qiegħed jgħix u mhux jeżisti, li kollu l-kwalità tal-ħajja, li kollu kwalità tal-arja, li kollu l-opportunità illi allura jgawdi lil dawk eżistijaw, u li jkollu id-dritt ukoll li jgawdi l-proprjetà tiegħu, li jkollu dritt ukoll li jgawdi l-ispazji miftuħa. U dan huwa parti essenzjali mill-viżjoni tagħna. U għalhekk aħna across the board fil-programm elettorali tagħna għandna l-kriterji ESG li jkun hemm responsabilità lejn l-ambjent, l-obbligi soċjali u l-governanza. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta ipparteċipa f'dibattitu organizzat mill-Junior College fejn wieġeb għal diversi mistoqsijiet tal-istudenti. Tema ta' importanza żgħażagħ kienet l-ambjent fejn Bernard Grech spjega li inutli l-Partit Laburista jgħidilna li għalihom l-ambjent u priorità għaliex anke fl-2013 kien qalilna hekk fuq il-billboards. Bernard Grech spiega l-benefiċċji tal-ħolqien ta' 10 setturi ekonomiċi ġodda li ħallu aktar flus fil-but mingħajr ma jkissru l-ambjent ta' madwarna. Differenza bejn il-modell ekonomiku li kellu l-Labour f'dal aħħar 10 snin, illi l-interess kien biss li jsir il-flus akkost ta' drittijiet ta' ħaddiema, akkost ta' l-ambjent, akkost ta' l-kwalità tal-ħajja, akkost ta' drittijiet tan-nies fi djarhom, akkost li inti kollok id-dritt li tgħix ħajja anka serena id-dar li inti ma jimpurtax li hija tmedded bil-krejnijiet fuq rasek u anka biċ-ċans li taqgħod dar tiegħek u tindifendġa fiha. Dik kien il-mudell ekonomiku tal-Labour f'dal aħħar 10 snin. U issa jnunk li jġiedunna illi l-ambjent huwa priorità, għax anka fl-2013 kellhom il-billboards bl-ambjent priorità wara u daqsxejn f'għaxar snin fejn wasluna. Fost it-temi li wieġeb dwarhom Bernard Grech kien hemm diversi proposti li benefikaw minnhom iż-żgħażagħ, semma iż-żieda ta' 25% fl-istipendji u 25% fil-grants, kif ukoll l-għajnuna lill-first time buyers u lil min jikri l-proprjetà. Bernard Grech wieġeb ukoll dwar il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għat-trasport tal-massa. 2 miljun u nofs euro biex tgħidu li ħadd tagħmlu l-metro u issa qegħdin tgħidu jekk tkunu fil-gvern ħadd tistudjaw biex tara tistax issir. Tagħna huwa fattibbli, tagħna jista' jsir, il-proġett tagħna ta' Terk l-Estrem se jsir jekk niġu eletti biex immexxu dal-pajjiż wara 26 ta' Marzu u allura f'ħames snin se niddeliverjaw l-opportunità li inti jkollok trasport tal-massa effiċjenti u li jasal jitla u jasal fil-ħin. Għax in dak li għandek bżonn huwa nadif u le mhux ħankunu qegħdin nagħmlu ħsara ambjentali anzi ġid biss. Intant wieħed seta' jinnota li l-Prim Ministru Robert Abela ħass li dawn il-mistoqsijiet tal-istudenti tal-Junior College ma kinux importanti għalih u għażel li jmur jippassiġġa f'Birżebbuġa minn flok id-debatti ma' Bernard Grech. Li llum suppost hawnhekk qed niddebatti jien fost oħrajn mal-Prim Ministru. Mal-mexxej tal-partit liħor li mhux qiegħed hawnhekk ukoll. U hemmhekk tara d-differenza ta' importanza li wieħed jagħti lejn l-istudent, lejn l-istituzzjoni li stednitna biex nagħmlu din id-diskussjoni. U hemmhekk ukoll naraw ir-responsabilità li għandna illi anke nkunu awtentiċi u wkoll forthcoming f'dawn it-tip ta' diskussjonijiet. Kien Kutajer, Net News.